Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia reaġixxa għall proposta tal-Kummissarju tat-Tfal li ħtif minn ġenituri ma jibqax meqjus bħala reat ċivili iżda li jsir wieħed kriminali. Il-Kummissarju Pauline Michel iddikjara dan mal-ġurnal Kulħadd. Ma' One News il-Ministru Farrugia qal li hemm affarijiet komplessi ferm f'każi bħal dawn. Naħseb wieħed irid iħares iktar il-bot. Naħseb wieħed iħares li dawk il-pajjiżi li ma jkunux parti tal-Unjoni Ewropea jew inkella taħt il-Konvenzjoni AJA. Fejn hemmhekk allura ħtif ta' tfal li jsir minn ġenitur u allura jsib ruħu f'pajjiż il-barra minn dawn il-pajjiżi kif ikun hemm kooperazzjoni bejn il-gvernijiet differenti ħalli it-tfal ikunu maħtufa jkunu jistgħu jiġu rritornati. Fl-aħħar 5 snin f'Malta kien hawn 57 każ ta' tfal li b'inizjattiva ta' ġenitur mingħajr il-kunsens u spiss minn wara dar il-ġenitur ieħor jittieħdu lejn Malta jew pajjiż ieħor. Il-Ministru Farrugia spjega x'jiġri f'każijiet bħal dawn. Il-Central Authority illi jagħmlu il-kuntatti mal-pajjiżi barranin, ma' Central Authorities ta' pajjiżi barranin u jippruvaw jaraw dawk it-tfal jkunx jistgħu jiġu rritornati. Qabel wieħed allura jekk ikunu il-barra minn ftehimiet ta' konvenzjonijiet li aħna nappartienu għalihom, allura hemmhekk imbagħad ħafna drabi jkunu rati li jkunu qed jieħdu dik id-deċiżjoni. Farrugia saħaq dwar l-importanza tad-definizzjoni ta' ħtif fid-dinja tal-lum u li kull każ jittieħed għalih. Anka skont il-liġijiet ta' pajjiżna hemm definizzjonijiet differenti. Naħseb ukoll li huwa importanti li nerġgħu nħarsu li d-definizzjoni ta' ħtif ta' tfal u anka nemmendaw jekk ikun hemm il-bżonn il-liġijiet illi fil-fatt għandna llum. Żied li l-Gvern irid jaħdem biex il-pajjiżi kollha jaslu fuq ftehim ta' kif jiġu solvuti każijiet ta' konflitt fejn l-interessi ta' tfal iridu jibqgħu jiġu l-ewwel u qabel kollox. Nafu li jista' jkun hemm deċiżjonijiet ta' qrati konfliġenti u allura id-dmir huwa illi naraw kif dak il-konflitt ta' deċiżjonijiet ta' qratijiet differenti ikun jista' jiġi solvut fl-interess wara kollox la tal-missieru l-qas tal-hom imma tat-tfal infushom u li wieħed fittex l-aħjar interessi tat-tfal.